Rapport maħruġ mit-Tax and Customs Union fih dan il-Kummissjoni Ewropea ipoġġi l-idwana f'pajjiżna fil-quċċata meta mqabbla mal-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport li hu fuq l-ammont ta' prodotti foloz li jidħlu fil-pajjiżi bl-intenzjoni li jinxterdu fis-suq juri kif f'pajjiżna n-numru ta' każi żdiedu minn 46 fl-2015 għal 87 fl-2016. Dan ifisser li dwana ta' pajjiżna żiedet l-effiċjenza tagħha f'dan il-qasam b'89%. Dawn il-każijiet sarfu f'żieda ta' 107% tal-oġġetti maqbuda. Dan wassal biex id-dwana Maltija rebħet l-unur mondjali fi Franza ta' id-dwana tas-sena. Dan hu unur mondjali organizzat mill-Global Counterfeiting Group. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali ta' Dwana Joseph Ketkuti li stqar li din iż-żieda daqshekk kbira kif murija fir-rapport hija frott bosta affarijiet. L-ewwel nett ix-xiri online jagħmel differenza kbira kif bosta qas biss ikunu jafu li qed jixtru oġġetti foloz. Madankollu ir-riformi li ġab pajjiżna stess f'dan il-qasam ikomplu ixaqilbu l-istatistika favorina. Dawk il-prodotti li jkunu qegħdin in transitu, id-dwanijiet ma kienux iwaqfuhom. B'insistenza ta' Malta nbidlet id-direttiva u llum nistgħu nwaqfuha anke dak illi jkun għaddej in transitu. U kellna dawn is-suċċessi. It-tielet huwa sforz l-investiment li qed nagħmlu f'apparat ġdid kif ukoll fir-riżorsa umana tagħna, fit-taħriġ li nagħtu lin-nies. Ketkuti qalilna li l-oġġetti foloz li jinqabdu deħlin f'pajjiżna ikollhom jinqerdu. Madankollu din mhix ħela kif bosta jaħsbu iżda huwa proċess neċessarju. Jekk huwa substandard għalik u allura jekk tużah int jagħmellek l-ħsara. Allura jekk jingħata l-karità jiġi ta' standard mhux substandard jibqa' dik l-ewwel reazzjoni tiegħi. Tieni reazzjoni. Ħafna minn dawn il-prodotti jinħadmu fil-black economy. F'ċertu każi anki child labor. Jekk allura nkun qegħdin immexxu dawn il-prodotti fis-suq karità jew mhux, naħseb li nkunu qed ninkoraġġixxu l-black economy u ninkoraġġixxu child labor. Din il-merkanzija falsa ħafna drabi tkun qed tinbih f'pajjiżi differenti biex minnha jiġu finanzjati bosta ċriki kriminali oħra fosthom anke t-terrorizmu u l-ġlied f'pajjiżi bħas Sirja u l-Libja. Ketkuti saħaq li fil-waqt li din l-istatistika u l-unur jawguraw tajjeb għad-dwana Maltija, fl-ewwel 4 xhur tas-sena 2017 dawn l-ammonti tas-sena 2016 diġà nqabżu biex bekk l-ammonti ta' każi u affarijiet maqbuda huma ta' rekord għad-dwana Maltija.